Il-Prim Ministru Robert Abela ilu ftit iktar minn 100 jum fil-kariga iżda sissa għadu qatt ma laqa l-istedina tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għal dibattitu fuq it-televiżjoni. Fl-ewwel jiem tiegħu bħala Prim Ministru, Robert Abela kien qalilna hekk. Se tkun disposta għal dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni? Bla dubju ta' xejn m'għandi ebda diffikultà. Dan huwa Robert Abela illum aktar minn 100 ġurnata wara minkejja li sissa dejjem ħarab minn dan id-dibattitu. M'għandi ebda diffikultà li nagħmlu d-dibattitu miftuħ għal kwalunkwe dibattitu. Intant, fid-dawl tal-fatt li l-prezzijiet internazzjonali tal-gass u taż-żejt krullaw f'livelli rekord, il-Prim Ministru għadu mhux kommess b'mod ċar li jraħħas il-kontijiet. Il-Partit Nazzjonalista ilu ġimgħat sħaħ jipproponi biex il-kontijiet tad-dawl ma jitraħħsu f'dan iż-żmien fejn il-familji Maltin u Awċin qed iħossu d-daqqa li ġabet magħha l-pandemija tal-COVID-19. Il-Prim Ministru dejjem injora din il-proposta biex jgħin il-poplu Malti, iżda jidher li issa donnu qed jikkonsidra. Jom ħafna affarijiet u se nkomplu ngħinuhom, nista' nassigurak li se nkomplu ngħinuhom u se nkomplu nħabbru aktar miżuri ta' għajnuna. Ma neskludu xejn. Meta il-Prim Ministru semma l-għajnuna għan-nies, Dlonk fakkarnieh fl-eluf li nefaq fil-konferenza tal-aħbarijiet illi saret ix-xahar li għadda. Kull miżura li tista' tgħin lin-nies ninkonsidrawha. Taħseb il-press conference li nfaqtu 13,000 fuq għenet lin-nies? Da żgur dakinhar ħabbarna dakinhar ħabbarna pakkett finanzjarju li qarreb €2 biljun. L-istess konferenza li fiha Robert Abela kien ftaħar li se jagħti l-paga tiegħu ta' xahar bħala donazzjoni għal ġlieda kontra l-pandemija. M'għandi ebda problema, fil-fatt kienet waħda mill-proposti, mhux proposti, kont se nannunzja ma kienx beħsibni nagħmel issa nista' ngħidlek lest li nofri salarju ta' xahar tiegħi. Tajt l-ekwivalenti ta' xahar salarju minn tiegħi sabiex jintuża. Anqas minn kemm intefqu fil-press conference. Huwa kważi €4,000. Dawn il-flus lanqas huma terz ta' kemm intefaq mill-fondi pubbliċi fil-konferenza tal-24 ta' Marzu, dan fil-waqt li eluf ta' ħaddiema għadhom qed jistennew l-għajnuna tal-Gvern u ħafna negozji biss ħadu ċenteżmu. Ħafna ħaddiema jgħidu li mhumiex jintlaħqu mill-miżuri tal-Gvern, però infaqtu kważi 13,000 fi press conference. X'ħad tagħmlu dwar dan? Taħseb li huwa ġust li nonfqu dak il-flus fuq press conference, Ministru? Anke l-Ministru tat-Turiżmu, Giulia Farrugia, deret evidentalment skomda b'din in-nefqa skandaloża tant li evitat milli twieġeb. Is-settur tat-turiżmu ħadaqqa kawża tal-COVID-19, però l-Gvern għażel li jonfoq 13,000 fi press conference. Ma taħsibx li dan huwa ġust? Fema tiegħek? Kien Kutajjar, Net News.